Madwar id-dinja kollha, miljuni ta' tfal jibgħatu ittra lil missier il-miliet. Fija jesprimu xi xewqa partikolari fosthom dwar ir-rigal li jixtiequ jaqilgħu, jew inkella dwar xi jixtiequ li jesperjenzaw fil-ġejjieni. Dawn ix-xewqat jintbagħtu l-Finlandja bit-tama li mat-tokki ta' nofs il-lejl, ix-xewqa tagħhom issir realtà. Żorna l-posta fħal Ormi fejn rajna litri li batu tfal Maltin lil missier il-miliet. Dwar dan tkellimna f'aktar dettall ma' Kerstin Portelli, uffiċjal mill-Malta Post. Kif forsi tistgħu taraw hemmhekk jkollna sostanzjalment kbir ta' ċertu tfal, ġifieri ħafna tfal jibgħatu jittri indirizzati apposta Santa Claus għan-North Pole, għall-Finland ukoll, għall-Lapland. Mbagħad hawnhekk kif naraw aħna li ġiet indirizzata għal Santa Claus, nibgħatuha direttament hemmhekk u biex Santa Claus ikun jista' jaqraw forsi dak li jkun it-tifel jew it-tifla jkunu jistgħu jirċievu ir-rigal li jkunu qegħdin jitolbu minn għandu. Dawn iż-żminijiet ta' festi huma kemm xejn biżla għall-uffiċjali tal-posta madwar id-dinja kollha, bosta kartolini b'messaġġi ta' awguri u xiri ta' rigali minn fuq l-internet. Bħala affarijiet eżatti ma nkunux nafu, għax il-pakketti ovvjament ma nkunux nistgħu niftħuhom. Imma fid-description ġifieri naraw bħalissa il-pakketti żiedu ħafna fil-waqt li l-ittra naqset bħala kartolina ħafna minnhom jużaw il-Facebook u hekk, imma l-pakketti żdiedu ħafna eżempju li jista' jkun hemm bħal ħwejjeġ, electronics. L-uffiċjal kap operattiv tal-posta Sur Adrian Vassallo għalilna kif minkejja n-numru ta' itri u kartolini li kienu jintbagħtu m'għadux daqs dak li kien dari. Dawn iż-żminijiet ta' festi huma impenjattiva ħafna għal aktar minn 500 ħaddiem illi jkollhom jiddedikaw aktar sigħat il-posta bilan li kulħadd ikun moqdi bl-aħjar mod possibbli. Dan ikun l-iktar xahar ovvjament li jkollna l-iktar xogħol u ħafna nies jaħdmu iktar mill-ħin normali tagħhom. Bħala itri nistgħu ngħidu li kif qed jiġri anke mad-dinja kollha li itri qed jonqsu, ma għal Malta itnaqqisu inqas minn ġo pajjiżi oħra minħabba tkabbir tal-popolazzjoni li għandna fil-pajjiż. Allura għalkemm mhux qed naraw dak it-tnaqqis li qed jaraw pajjiżi oħra fl-ittri. Il-pakketti ovvjament, il-pakketti splodew, jiġu f'dal-perjodu kważi jirdupjaw fl-ammont. U konna nies tapposta ekstra biex dak l-ammont li konna aħna nqasmuh l-għada li jasal Malta. L-impenn ta' dawn il-ħaddiema huwa wieħed kruċjali ħafna, speċjalment matul da' żminijiet li grazzi għal ħidmiethom miljuni ta' persuni tfeġġilhom bis-sima fuq fomhom meta jerċievu dik il-kartolina jew dak il-pakkett, bordni jew rigal tant mixtieq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.